kont wieħed minn tal-ewwel dak iż-żmien. U l-ewwel xogħol tiegħi kien propju li niffinalizza, li nirrevedi it-trattati li kienet għada se tiffirma Malta mal-Unjoni Ewropea dak li konna nsemmu ħafna dak iż-żmien it-trattat tal-adeżjoni. Minn dak ix-xogħol relatat mal-lingwa u mbagħad imxejt għal xogħol li kont nokkupa fl-aħħar 5 snin ħafna aktar politiku fejn xogħol li kien aktar li nipparteċipa fin-negozjati, nirrappreżenta u nassisti lill-Kunsill tal-Ministri. Il-membri parlamentari Maltin għandhom reputazzjoni tajba ħafna, huma rispettati, huma konsidrati minn sħabhom li Ewropea. Eżempju ċar huwa l-każ tal-ACTA. Il-Parlament Ewropew ħa ħafna kompetenzi ġodda wkoll. Pereżempju l-ACTA kien wieħed minnhom. Il-Parlament Ewropew ħal kompetenza li jgħid tiegħu wkoll fuq trattati internazzjonali. U fil-każ tal-ACTA rajna kemm importanti din il-ħaġa li inti għandek l-organu direttament elett mill-ċittadini li jgħid il-pożizzjoni tiegħu biex jissalvagwardja il-pożizzjoni ta' ċittadini Ewropej. Jekk jien għandi kumpanija u kelli idea tal-ġen, imma tant hija riskjuża li ma sibx finanzjament. Għandu jkun hemm kapital li lest jkun irriskjat fuq idea ta' dan it-tip u l-Unjoni Ewropea tista' tgħin dan il-każ ukoll. Ma ninsewx il-Facebook pereżempju, Facebook li llum huwa intrapriża fenomenali, barra li huwa social media interessanti ħafna, beda anki grazzi għal finanzjament li sab ta' dan it-tip ta' nies li qalu ejja nirriskjawha u niffinanzjaw il-dal Zuckerberg. Zuckerberg ħareġ li kien fenomenu mondjali. L-Unjoni Ewropea ma tistax tirriskja li jkollha Zuckerbergs fostna hawnhekk li ma nindunawx bihom. L-Unjoni Ewropea ta' kuljum magħna. Min filgħodu fix inqumu, mill-arja li nieħdu kif noħorġu barra, sal-prodotti li nikkonsmaw, sal-impjieg li għandna. Ta' kollu affettwat mill-politika tal-Unjoni Ewropea u l-kompetittività tagħha fuq bażi globali. Jiġifieri vera l-Unjoni Ewropea qiegħda magħna ta' kuljum u kull ħaġa li nagħmlu huwa influenzat mill-politika tagħha. Allura iċ-ċittadin jaqbillu li jkun jaf x'inhu għaddej.